Il-Caritas Malta nediet studju bl-isem A Minimum Budget for a Decent Living. Dan l-istudju kien maħsub biex jikxef il-pjaga tal-faqar fis-soċjetà Maltija. L-faqar qed jiżdied f'pajjiżna huwa fatt. Ġifieri llum għandna statistika li tipprova din il-ħaġa. B'dan l-istudju, il-Caritas stipulat x'inhuma l-bżonnijiet bażiċi ta' 3 tipi ta' familji f'dak li rigwarda ikel, ħwejjeġ, kura personali, saħħa, apparat domestiku, manteniment u servizzi bażiċi għad-dar, edukazzjoni u ħin liberu, trasport u flus biex il-familja jkollha saqaf fuq rasa. L-istudju jiffoka fuq familji b'ġenitur wieħed li għandhom żewġ tfal dipendenti, koppja li għandha żewġ tfal dipendenti u koppja ta' anzjani. Fl-ewwel kategorija, ġenitur waħdu li għandu żewġ tfal għandu bżonn kważi 8,600 euro fis-sena sabiex jgħix ħajja diċenti fis-soċjetà Maltija. Dan ifisser 715 euro kull xahar. Aktar minn 52% ta' dawn it-tip ta' familji, jiġifieri 2418 persuna minn 4596 m'għandhomx il-qlieħ minimu stipulat mill-Caritas u huma kkunsidrati f'riskju kbir ta' faqar. It-tieni kategorija hija dik ta' familja li għandha żewġ tfal dipendenti. Din it-tip ta' familja għall-affarijiet l-aktar essenzjali għandha bżonn ftit aktar minn 10,600 euro fis-sena, kważi 890 euro fix-xahar. 3.3% jiġifieri 2363 minn 71,606 persuni għandhom inqas flus f'idejhom. Fil-waqt li fil-każ ta' koppji anzjani dawn għandhom bżonn 6,328 euro, 527 euro fix-xahar biex jgħixu. Aktar minn 8% m'għandhomx dawn il-flus f'idejhom, jiġifieri 1,535 minn 18,950. Fuq il-bażi ta' dawn il-konklużjonijiet, il-Caritas Malta qed tirrakkomanda li fost l-oħrajn il-paga minima nazzjonali tiżdied bi kważi 14%, żieda ta' 22 euro fil-ġimgħa. Il-Caritas qalet li dan għandu jsir bil-pattu l-kundizzjoni li l-unions ma jużawx l-argument li għax żdiedet il-paga minima għandhom jiżdiedu wkoll il-bqija tal-pagi minħabba li żieda fil-kumplament tal-pagi għabbażi ta' din ir-raġuni jista' jkollha effetti fuq l-ekonomija. Monsinjur Victor Grech semma każijiet ta' familji li tant kemm għandhom dħul baxx li jażlu li ma jibgħutux it-tfal tagħhom l-iskola minħabba l-ispejjeż involuti. Ġieli sibna nies li jsibu diffikultà kultant anke li jfallu t-tfal l-iskola, anke għaliex jisibu bitqila se jista' jkun hemm diversi raġunijiet li jippreparaw l-lunch biex joħduh magħhom l-iskola. Jew inkella jkunu sa jbidlu l-uniformi tat-tfal u jsibu diffikultà biex jixtru uniformi ġdida. Ġifieri naħseb li meta tidħol fil-djar ta' ċerti żoni f'Malta tinduna illi hawn ċertu faqar illi huwa moħbi però li jeżisti u li jekk ma neħdux ħsiebu jibqa' jikber.